Kienet inawgurata t-tieni u l-aħħar parti tal-Iskola Medja fir-Rabat li tifforma parti mill-Kulleġġ San Nikola u tilqa' fiha l-istudenti tal-ewwel u t-tieni klassi tas-sekondarja. L-inawgurazzjoni saret mill-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo li qal li dan sar b'investiment ta' €2 miljun u nofs. Sa ma tlestiet din l-iskola kien hemm diversi intoppi, partikolarment minħabba s-sejbiet arkeoloġiċi ta' żmien puniku li nstabu taħt l-art u għalhekk kellhom jinbidlu l-pjani biex jiġu inkorporati fil-binja nnifisha, minflok twaqqaf il-bini u mbniet x'imkien ieħor. Madankollu dawn is-sejbiet issa qed jintużaw għal skopijiet edukattivi wkoll kif spjegat il-kap tal-iskola Marita Borġ. Għandna side entrance ta' posta x'imbat il-pjanijiet ġew b'tali mod li jkunu jistgħu jintużaw b'mod individwali indipendenti mill-iskola. Daw jiġu rinnovati, jiġu tourist site u jkoll bħala study site ukoll. Din l-iskola hija attrezzata bl-aqwa mod għal ġid tal-istudenti fosthom b'diversi laboratorji. Din l-iskola hija fornuta b'mhux inqas minn 4 laboratorji ta' xjenza, 2 tad-design u t-teknoloġija, 3 laboratorji tal-computers, 2 laboratorji tal-home economics u sala li tieħu fiha 380 persuna. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li l-esperjenza ta' din l-iskola serviet bħala mudell għal skejjel oħra li jiffurmaw parti mill-programm ta' €55 miljun. Din l-iskola kienet se tagħlaq lura fis-sena 2013 madankollu gvern ġdid kien iddeċieda li minflok tagħlaq jirrinova u terġa' tinfetaħ mill-ġdid. Hija parti mill-programm ta' €55 miljun li kellna f'dawn l-4 snin fejn mhux biss bnejna skejjel ġodda ma' skejjel oħra rranġajnihom u sebbaħnihom bl-aħjar mod. Issa l-isfida li għandna hi li dawn il-faċilitajiet sbieħ nużawhom biex niżviluppaw bl-aħjar mod l-istudenti tagħna. Is-sala l-ġdida f'din l-iskola ser tibda tintuża wkoll mill-komunità Rabtija kif qatt ma kien hemm sala simili f'din il-lokalità.